Qegħdin hawn nanalizzaw ir-riżultat tal-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali mhux grazzi għall-Gvern, imma grazzi għall-persistenza tal-Partit Nazzjonalista. Hekk saħaq is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said waqt il-programm Xarabank, programm li fih spikkaw l-interruzzjonijiet kostanti tal-Ministru Owen Bonnici kull darba li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kien qed jagħmel l-intervent tiegħu. Elettorali u donna rridu nibqgħu naħilbu minnu li aħna użajtuh fil-kampanja elettorali għal-finijiet politiċi. Ħanispjegalek għaliex minn għal-finijiet politiċi tajt. Din għalfejn ma ħadx għandek pulizija. Għalfejn ma morx bejn il-pulizija. Kien ilu 8 Ejja l-Anton Refalo wara li kien istar. U ma marx għandi il-pulizija. Anton Refalo mar għand il-whistleblowing unit. Il-pulizija bdew. Anton Refalo mar għand il-whistleblowing unit. Ministru jiena ħallejtek titkellem. Ħallejtek titkellem. U ma jkellem din l-email, mor F'Xarabank Chris Said spjega li l-Partit Nazzjonalista kien żied 14,000 vot fil-waqt li d-distak minn mal-Partit Laburista naqas minn 17% fl-istess lokalitajiet 3 snin ilu għal taħt id-9% f'dawn l-elezzjonijiet. Min-naħa tiegħu Owen Bonnici insista li l-Partit Laburista kien rebaħ b'vot rekord u saħansitra saħaq li kien żied il-vot tiegħu fin-naħa t'isfel ta' Malta. Owen Bonnici ċaħat li l-Partit Nazzjonalista naqas il-distak fil-waqt li qal li ma jaqbilx mal-analiżi tal-eks kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew Joseph Kuxkiri. Owen Bonnici kompla wkoll bl-attakki fuq l-eks Ministru Giovanna De Bono. Dwar dan il-każ Chris Said saħaq li l-Pulizija għandha tinvestiga wkoll l-aħħar rapporti li ħarġu dwar xogħol abbużiv li żar fi żmien il-Ministru preżenti Anton Refalo. Anke Arnold Cassola fl-intervent tiegħu semma kif il-mara ta' Anton Refalo qiegħda tgawdi pożizzjoni fil-Gvern u staqsal il-Ministru jekk hemmx kodiċi etika fil-waqt li saħaq li dawn l-affarijiet m'għandhomx jiġru.